Il-ħadd flaxija Burdnar, assistent tas-sigurtà fil-Freeport Corporation u uffiċjal qoli fid-dwana tresqu fil-qorti dwar każ ta' korruzzjoni u kontrabandu ta' sigaretti mill-Freeport li laħaq il-miljun euro. Mill-investigazzjoni rriżulta li kontejner b'4,500,000 sigarett li kien qiegħed jinżamm taħt investigazzjoni fil-Port Ħieles inħareġ mingħajr il-permessi meħtieġa u reġa' ddaħħal vojt. Il-valur tas-sigaretti huwa stmat li jiswa madwar miljun euro inkluż VAT, dazzju u sisa. Permezz ta' sistemi ta' sigurtà fil-Freeport ġew identifikati 3 persuni. Il-Burdnar Rock huwa ġuż ta' 53 sena minn ħal-qormi, l-assistent tas-sigurtà fil-Port Ħieles Michael Xiberras ta' 39 sena mill-Belt u l-uffiċjal ta' dwana ma' Bile Grek ta' 42 sena miż-Żejtun li tresqu l-qorti il-ħadd fil-għaxija. U ma wieġbu mhux ħadd jall-akkużi miġjuba kontrihom, iżda minkejja dan ma natawx il-ħelsien mill-arrest. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru tal-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Manuel Mallija u l-Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi Żgħar Chris Cardona sostnew li dan huwa messaġġ ċar li min jisraq lill-Gvern irid iroddu lura. Huwa importanti li nwasslu dal-messaġġ politiku. Messaġġ politiku ċar illi dal-Gvern irid jiġġieled dawn is-sistemi illi jidher ukoll illi kienu hemmhekk għal ċertu żmien u ovvjament aħna determinati illi inwafqu b'kull mezz. Fil-fatt fil-ġranet li ġejjin tajjeb illi ngħidu illi ser ikollna żewġ skandli oħrajn li qegħdin naħdmu fuqhom flimkien mal-pulizija u nisvelawhom fil-ġranet li ġejjin. Dawn huma uffiċjali pubbliċi illi huma involuti f'rekkit ieħor f'entità oħra u ser jitresqu wkoll il-qorti. Il-każ tal-kontejner tas-sigaretti huwa t-tieni każ ta' korruzzjoni ta' uffiċjali pubbliċi li nkixef f'inqas minn ġimgħa wara li fil-11 ta' frar ħareġ fil-beraħ l-iskandlu ta' tbabiż fl-smart meters.